Is-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija damet għaddejja 8 sigħat. Dan minħabba l-attitudni tal-oppożizzjoni li fuq emendi għal pjan strateġiku tal-iżvilupp u l-ambjent proposti mill-laqdiet ambjentali talbet 15-il division. Dan biex ivvutat kontra l-emendi. L-oppożizzjoni ħadet din l-attitudni fl-istess jum li għażlet li ma toħux sem fid-dibattitu dwar bidliet fl-awtorità tal-ambjent u l-ippjanar. Bidliet li l-gvern għandu mandat elettorali biex iwettaq. Id-dokument li ttieħed vot fuq u l-4 filgħaxija jidħol minflok dokument li ilu mill-1992. Pjan ta' struttura li għandna llum jmur lura sur President għall-1992 u għalhekk huwa dokument li huwa outdated, kien beda x-xogħol fuqu biex jinbidel fl-1999, xogħol li kompla sal-2006 u tpoġġa fuq l-iskaffa u minflok sar rationalization exercise fejn twessaw il-konfini tal-ODZ. Fl-2011 raġa beda x-xogħol fuq dokumenti ieħor din id-darba l-isped li kien tlesta fl-2012 u xorta ma ġiex ippreżentat. Aħna nemmnu li dan il-pajjiż ma jistax jibqa' għaddej jaħdem b'dokument li ilu mill-1992. Fil-Parlament il-Gvern aċċetta wkoll emenda tal-Oppożizzjoni biex fid-dokument tidħol klawżola li tgħid li kull estensjoni għal żona ta' żvilupp trid titla' Parlament. Anke jekk din hija xi ħaġa li l-liġi diġà tipprovdi għaliha. Din naħa tal-Kamra ħad tivvota favur l-emenda tal-Oppożizzjoni għaliex m'għandha xejn x'taħbi jew tibża mill-iskrutinju parlamentari. U hekk ħankun qegħdin nivvotaw favur din l-emenda biex niżguraw qed nirdoppjaw iċ-ċertezza li diġà qiegħda fil-liġi. Kien wara din id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li wasal il-ħin tal-vot. L-Oppożizzjoni mill-ewwel uriet li se tibqa' għaddejja bl-attitudni li ma tikkooperax mal-Gvern. B'hekk fid-69 minuti intalbet l-ewwel division. Il-Parlament waqaf għal 20 minuta. Qed tintalab division, hawn xi ftehim fuq division? M'hawnx. Mela jew hawn ftehim, il-Kamra sospiża għal 20 minuta. Grazzi. Bħal din kien hemm 15 l-okkażjoni oħra. Bl-aħħar division issejħed fis-2 u 26 minuta tal-ħamis filgħodu. Issa niġi biex impoġġi l-mistoqsija fuq il-mozzjoni mressaq u moqrija mis-Segretarju Parlamentari għall ippjanar Simplifikazzjoni Amministrattiva fis-seduta numru 278 ta' 17 ta' Ġunju kif emendata. Dawk favur? Dak kontra? Il-mozzjoni għaddiet. Intalbet division, m'hawnx bil fuq il-ħin, nerġa' nissospendi l-Kamra l-20 minuta oħra. B'hekk wara li l-Oppożizzjoni tilfed vot wara ieħor pawża ta' 20 minuta bejniethom fit-3 tal-ħamis filgħodu, il-Parlament aġġorna għal nhar it-Tnejn li ġej.